Xeni ta' traffiku qawwi madwar il-korsa tal-Marsa waqt it-tiġrijiet tas-Sibt, karozzi imwaħlin u tpaqpiq ta' ħornijiet. F'nofs din il-konġestjoni, sidin ta' żwiemel qalb serbut karozzi jippruvaw jabbu l-annimali fil-karru b'riskju għas-sigurtà tagħhom. TVM News tkellem ma' ġerreja li qalu li dawn il-problemi saru l-ordni tal-ġurnata u li s-sitwazzjoni hija perikoluża. Fil-fatt fil-jiem li għaddew sit ta' żiemel waqa' minn fuq is-serkin, iżda ma weġġax. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Equidrome Dr. Matthew Brincat wissa li s-sitwazzjoni tista' twassal għal-inċident. Huwa inċident li it's about to happen. Hekk jaħrab da' żiemel. Apparti li jweġġa' żiemel u jkisser ruxma ta' karozzi. It can be avoided jaħsna. Imqar mill-4 sal-5 s-6 sakemm dik in-niżla tiġi magħluqa biex ovvjament inti residenti biss almenu għax il-bqija. Hemm wisq periklu. Attribuxxa dan żieda fl-attività kummerċjali fil-madwar bżieda fit-traffiku u nuqqas ta' kontroll adegwat. Issuġġerixxa li wħud mit-toroq jingħalqu waqt il-ħinijiet tal-ħruġ mit-tiġrijiet. Tingħalaq dik il-parti tingħalaq ukoll in-niżla tal-Malta Post. X'qed jiġri? Mela qegħdin nagħlqu minn Aldomoro. Minn Aldomoro mhux ġej traffika l wiċċi żwiemel ġejna t-tiġrija, però hekk inti tħalli minn fejn jidħlu lejn l-aħħar tat-tiġrija meta kulħadd ħireġ il-barra mill-Marsa, min ġej oncoming traffic minn ħdej il-Malta Post ħajsib il-karozzi li huma karġin u hemm il-congestion. Xi ġerreja komplew jgħidu li hemm bżonn ta' aktar infurzar u li l-uffiċjali mhux dejjem ikunu preżenti. TVM News osserva wkoll li f'ċerti toroq hemm tabelli li ma jkoprux il-jiem kollha tat-tiġrijiet ta' żwiemel. Waqt li appella lis-sewwieqa għal aktar attenzjoni meta jinsertaw iż-żiemel, Dr. Brincat qal li għaddej pjan fit-tul biex jinħoloq spazju xieraq għall vetturi u l-karrijiet. Iżda sostna li x-xogħlijiet għadhom għaddejjin.